Il-Prim Ministru Lorenz Gonziet jgħid li ma jafx kemm ser tiġi tiswa l-qalba biex il-power station ta' Dellimara tibda taħdem bil-gass u mhux bil-heavy fuel oil. Jiena ma rridx nintrabat b'somma partikolari. Madana kollu dokumenti li għandu fidejh One News jindikaw mod ieħor. Rapport li sar f'Mejju li għadda l-Gvern innifsu mill-kumpanija Cubed Consultants jindika l-ispiża biex il-power station ta' Dellimara tibda taħdem bil-gass, spiża li tlaħħaq is-60 miljun euro. Din il-kumpanija mmexxija mill-ekonomista Gordon Cornina. Dan ir-rapport jagħti saħansitra breakdown ta' fiex tinvolvi l-ispiża ta' 60 miljun euro. Jintqal li hemm bżonn li jintafqu 35 miljun euro biex l-apparat isirlu bidli drastiċi u 27 miljun u 500,000 euro oħra bħala investiment addizzjonali. Pajjiżna ser ikollu jagħmel tajjeb għal din l-ispiża wara li l-Gvern insisti li jibni power station li taħdem bil-heavy fuel oil u mhux bil-gass. U biex jagħmel dan il-Gvern kellu saħansitra jibdel il-liġi bil-għan li l-BWSC tkun tista' terbaħ il-kuntratt ta' aktar minn 200 miljun euro.